Presidenta Cristo e delle Basilica e poi a e all'ultimamente dove terzo che avevo la fine delle feste di Stellina a Corte, un nemici n'apprezzavo il dono dell'Eucaristia. Gesù Cristo il dono a lui, canalino di suo malato, canalino di suo malato, che danno il convenire per tutto. Poi che diventa di dice ma Lisa da quella io sono lei appena questo cerebrale che mi ci ha dato
sakramenta daċa, palletina kultura tal-passjoni. Atina ricorduti di ministero dal sermone perché non suppina la era la creatività tua, infinita, che è stata manda di spirito, perché il male spirito santo a te e da lei. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Melkisedek, is-Sultan ta' Salem, li kien qassis ta' Alla-Loli, ġie b'ħobbs u mbit bierku u qal: Imbierek Abram minn Alla-Loli li ħalaq is-sema u l-ard, u mbierek Alla-Loli li reħa f'idejk l-ewwa tiegħek u ta' l-għexur ta' kollox. Il-kelma tal-mulej. Il-roddu ħajja il-ħalal. Int qassisa għal-dejjem għal-Melkisedek. Int qassisa għal-dejjem għal-Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil-sidi oqgħod fuq il-lemin tiegħi sa ma nqiegħed l-ewwa tiegħek nirfes taħt rijlejk. Int qassisa għal-dejjem għal-Melkisedek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korinti. Jiena irċivejt minn il-mulej it-tagħlim li għandejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal il-qobs u wara raddi l-ħajja, kisru u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara li kien għal-kalċi u qal: Dan hu il-kalċi tal-Patti ġdid terri. Kull meta nixolbu għamlu dan tifkira tiegħi. Mela, kull meta jieklu dan il-ħobs u tixorbu il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Il-roddu ħajja il-ħalal. Dak iż-żmien Ġesu għad l-ewwel il-koron u s-salma tal-għalma. Fejja id-dawn li kienu jiġu l-fejqa. Il-jum kienu wasal fit-tmiem. Resu lejn it-tnax għadu ibagħthom in-nies ma jmorru l-ħula u l-inżizet tal-qrib biex isibu fejn mistier jieklu xi ħaġa. Għax hawnhekk qegħdin fost marra. Is-suq għalihom għatuhom intom xi. Għallu m'għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 xutijiet. Jekk m'għandniex immorru aħna stess nixtru ikel għal dawn in-nies kollha.
Għax kien hemm madwar 5 celebrati. U għal biex tiegħu eduhom bil-qiegħda 50. Ekka, u edu kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħames ħobġiet u żewġ ħobġiet rebbajnieh bejn is-sema bedikhom u qasamhom. U tuhom id-dixxikli biex jagħmluhom lin-nies qudiemhom. U kulħadd jiedu xogħol u l-ċejjeż tal-ħobż il-badal inġabru 12 qoħ. Il-kelma tal-mulej ħajja ta' kuljum tal-familja huwa il-moment tal-kefilti. Meta familja tinġawar għal dik ta' nofsinhar ta' filgħaxija u hemmhekk jagħmlu tant sabijiet familjari, ġenituri jibbertu esperjenzi tagħhom għal il-ġurnata, xogħol, tfal, esperjenzi tagħhom l-iskola jew l-asħabhom. U il-mument meta imbagħad dom toffri diker lill-membri tal-familja. Diker li ppreparat stess, forsi ħasbet biex nista' nagħmilhom illum xi ħaġa li toġobhom biex nurihom illi jiena nieħu sieku ħobbhom. Imma kemm drabi forsi aħna stess fil-kulitna kappriċċjożament irrifjutajna l-affarijiet ma jġobniex, ma jridux. Irrifjutajna minħabba li bija xi preparat u kemm akun aħwa kattoliċi għandna jirrifjutaw kappriċċjożament dan is-seb tagħhom ċelebrazzjoni ta' dan is-sagrament tal-Qaddies. Jirrifjutaw diker li huwa l-ikbar sinjal tal-qabba ta' Kristu lejna llum. U speċjalment dan iż-żmien wara l-Covid. Kemm aħwa qed jipprofittaw ruħhom, għadhom jipprofittaw ruħhom. Graw jgħixu ħajja hekk imsejħa nisranija mingħajr sakrament. Jew jikkuntentaw ruħhom jgħidu jista' nara fuq televiżjoni. U qegħdin jonsu li jkunu preżenti fiżikament għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Għaliex, meta għandna niltaqgħu fil-Knisja għal din iċ-ċelebrazzjoni, inkunu qegħdin nqulu mhux biss laqgħa tagħna ma' Kristu li qed jiġi ċċelebrat qiegħed jagħtina lilu nnifsu bħala hekk. Imma niċċelebraw ukoll laqgħa tagħna magħna. Għax aħna familja, aħna l-familja ta' Kristu. Kull qudiesa aħna nuru ukoll li aħna Knisja familja. U dan huwa sakrament li qegħdin jiċċelebraw illum bl-iskop illi aħna napprezzaw iżjed il-preżenza speċjali ta' Kristu dan is-sakrament. Għax Kristu huwa preżenti b'diversi modi fil-Knisja imma b'mod speċjali. Sejjaħ il-Papa Pawlu żidda b'mod sustanzjali huwa preżenti sewwa sew l-Ewkaristija Qudsa. Smajna fl-ewwel qari bl-offerta tal-Qassis, il-Qassis Pagan, mill-Kiselet illi sinjal ta' rikonoxxenza offra ħobż u wien. X'għandu l-kelma din l-offerta? Għaliex offra ħobż u wien? Kellha tifsira kbira għaliex għall-lud il-ħobż kien simbolu ta' ħajja. L-imbit kien simbolu ta' fett. U meta offra ħobż u wien, kif qed jgħid li mulej fi kliem ieħor int mulej il-ħajja tagħna. Int mulej il-ferħ tagħna. U kien għalhekk li Ġesu kif smajna fil-qari rapport ta' San Pawl kellem waqqif tal-Ewkaristija bħal ċena
Ġesu Kristu nnifsu għal din ir-raġuni ried illi juża il-ħobs u l-bit biex dawn jiġu trasformati mibduli fil-ġisem u tiegħu. Għaliex dan il-mod Ġesu qed jurina illi hu preżenti f'dak il-ħobs trasformat fil-ġisem tiegħu huwa l-ħajja. U dak il-bit simbolu tal-ferq ifisser ukoll il-ferq ta' Kristu fl-Ewkaristija jippreżenta ruħu lilna bħala l-ħajja tagħna u bħala l-ferq. Għalhekk anke fl-Atti tal-Apostli naqraw li l-ewwel risala madwar l-Apostli kien jiċċelebraw l-Ewkaristija bil-ferq. Għalli niġu għamel kodi, u sempliċement biex naqdu d-mir, għalli illum il-ħarz, u għallu għal-d-mir, għal-d-dir għal-d-dir. Lek, ejjew għawnek, bil-fer. Seppetta u ma' Kristu, il-ħabib tagħna, se jiklu il-ġisem ta' Kristu, li kelli għalina l-ħajja. Ejjew għawnek, ejjew bil-fer. Mux sempliċement għax tradizzjoni u għaliex għan post iżjed minn hekk. Inti ferħan li għandek il-possibilità illi llum tirċievi l-Ewkaristija. U l-Evanġelju rrakkontalna rapport tal-miracolo tal-ħaddiem tal-ħobs. Ma nafx forsi intom tgħidu l-balan, x'rabta għandu mal-Ewkaristija. X'għandu x'jaqsam mal-festa li qed niċċelebraw. Għandu ħafna. Osservaw il-verbi li huma użati biex ifissru il-ġesti ta' Ġesu Kristu. Huma dawn il-verbi Ġesu ħa. Refa' lejn is-sema. Bieri, qasam. Għani biex dawn huma l-istess verbi li huma użati fir-rakkont tal-aħħar ċerku. Meta Ġesu Kristu ħad ħobs, bieru, qasmu u dan biex. Xi jfisser dan? Ifisser li meta naqraw dan ir-rakkont tal-ħaddiem tal-ħobs, dan għandu jfakkarna fl-Ewkaristija u fil-kbir li tnisser fina l-Ewkaristija u d-darba li għandna niġu u nappellu għall-Kurtisa. Ġesu ġitu ħassar mill-poplu li kien bil-ġuħ. X'nagħmlu? Taqqus li kienu soluzzjoni ħafna. Bagħdu fil-ħula hemmhekk isibu jistgħu jieklu kemm iridu. Ma Ġesu ma aċċettax din is-soluzzjoni. Le. Għattuhom intom xi, għattuhom intom xi. U dan ifisser li meta aħna attendejna l-Kurtisa illi spiċċat dawk il-kelmiet ta' ċelebrant morru fil-paċi ta' Kristu. Dawk il-kelmiet morru fil-paċi ta' Kristu għandhom tifsira kbira huma l-istess huma ħatra biex aħna wkoll nattuhom xi. Bi kliem ieħor l-Ewkaristija qiegħda tistedinna, permetturi ngħid anzi tiċċalenġjana biex nuru l-wiegħna tix-xibli ta' Kristu aħna nagħtu l-ħobs lil-minuti. Aħna ndejnu l-tmar. Dan hu il-missjoni illi għalija taħtarna kull Ewkaristija li għalija. Kemm hu sagrament kbir dan. U meta minnaw ieħor aħna se nduru xi torok fil-parroċċa bis-sagrament il-Qaddes, dan huwa stedina għal dawk kollha illi segwu il-professjoni, imma anke għall familji kollha li joħorru dawn it-torok. Huwa stedina biex nilqgħu il-barka ta' Kristu Ewkaristu u nirringrazzjaw. U Emmanuel rrid li jibqa' magħna.
nirringrazzjaw li kull grazzi għax int verament Immanuel, inti verament trid tibqa' magħna u għamel u se tibqa'. Mulej Ġesu li tinsab preżenti fl-Ewkaristija, birek it-tfal tagħna li f'dawn il-ġranet qegħdin jirċevuka l-ewwel darba nitolbu. Mulej Ġesu li ħallejtilna ġismek u demmek biex bihom ngħixu, ħeġġiġna nirċevuka aktar ta' sikwit ġoqlubna, fidi u devozzjoni nitolbu. Nitolbuk mulej biex kompli sejjaħ mill-parroċċja tagħna żgħażagħ għal ħajja saċerdotali jew reliġjuża biex ikomplu jxandru l-bxara tajba. Nitolbuk ukoll għal dawk il-volontiera li matul is-sena u b'mod speċjali f'dawn il-ġranet tal-festi iħabilku u jaħdmu b'sakrifiċċju biex isebbħu l-ambjent tal-parroċċja tagħna. Għatihom is-saħħa u eħlishom minn kull periklu li jistgħu jiltaqgħu miegħu. Nitolbu.
dan il-xit tiegħu kullu u jxorru l-kolom. Għax dan huwa l-kalċi tal-qatt li jibħadri il-terri xerda li jkom għadu l-jkom għal-ħafra għamlu dan li jgħu. Mal-Verġni Mazza, o Malla u Homna Ħamija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli, ma' Missirna San Paolo l-Martri Dolusi tiegħek, u mal-Qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiem. Amen nikolmu mulej il-vittma li terġa' f'affezzjonament kun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-video minħabba l-Knisja tiegħek u l-mixja tagħha fid-dinja. L-għaddej tiegħek il-Papa Franċisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph Letin, l-Isqof George, l-Ispirit u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibta lik. Il-għabit biba tal-xewqan ta' din il-familja li tridda tiġġabaraw madwar għadel l-isterħanin, l-ulidek kollha kull fejn jinsabu. U għadhom miegħek il-koll, ħenna l-mutna mejtin. Għal-għaddejja tiegħek daw kollha li kienu msieħba fl-arċikonfraternità tas-Santissimu Sagrament u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-salta tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal-dejjem mis-seħħ tiegħek bi Kristu Żiża li bih infawwar id-dinja.
Grazzi Eccellenza li kont magħna tal-għodu fuq il tiegħek, se akkumpanjana wkoll fil-proċessjoni ta' Corpus, nagħmlu dejjem indipendentament wara l-Qudisa issa jkollna l-proċessjoni mis-ser tat-tfal tal-Kaċett u anke tfal oħrajn li qegħdin hawnhekk magħna u anke wkoll qed jakkumpanjaw is-Santismu Sakrament qegħdin nirċievu l-Barka ta' Ġesu fuqna u l-familji tagħna fuq il-morta u l-Eżis kollha. Grazzi ġdid Eċċellenza u tkun dejjem aħna magħna għalhekk qed issa parroċċjana Rabat u Santu Rabat u dejjem hawnhekk parti mill-parroċċjana. Grazzi ħafna.